Fort Campbell se jiġi rrestawrat u minnu se jsir ukoll park għall-familji wara li ilu snin fi stat ta' abbandun. Ħabar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela f'intervista mal-editur ta' The Times of Malta, Herman Grek. Dr. Bela semma kif dan l-investiment se jingħaqad ma' park soħra mħabbra, jiġifieri dawk f'Manuel Island u il-White Rocks, meqjusa bħala l-akbar investiment fil-qasam ambjentali. Il-Prim Ministru semma kif m'għandniex għalfejn immorru barra mill-pajjiż biex ikollna l-parks u bekk qal li jeħtieġ li jkollna t-tielet sit ambjentali u li huwa għawdija tal-poplu tagħna b'dan se jkun fit-tramuntana tal-pajjiż. Semma wkoll li għall-Palazz Selmun se tinħareġ sejħa biex jiġi kummerċjalizzat għal turiżmu ta' kwalità. Dr. Bela qal li parti għandha tmur għall-investiment, però l-parti l-oħra trid tmur għall-poplu. Allura, bi pjaċir, qiegħed inħabbar illum ukoll li dak il-forti se jiġi restawrat u minnu wkoll nagħmlu post għall-familji tagħna, post tan-nies fejn jistgħu jmorru jirrilassaw, fejn jistgħu jmorru jgawduh ma' tfal veduti bellissimi surroundings mill-isbaħ u dak il-mod li rridu naħdmu bih. Il-Prim Ministru elenka wkoll għal pataflun ta' miżuri li saru fil-qasam tal-akkomodazzjoni, blotja ta' 10,000 euro, ir-rata ta' taxxa preferenzjali lil first time buyers, l-iskema tal-equity sharing, il-ħlas ta' 10% tad-depożitu, miżuri għal residency energy compliant, ir-rifużjoni tal-VAT u l-iskema tal-UCA, kif ukoll il-ħidma tal-Fondazzjoni tal-Housing Affordabli fost l-oħrajn, kif kien hemm uptake b'saħħtu brabta ma' dawn il-miżuri. Xi ħaġa oħra li nixtieq nagħmel huwa li s-ceiling tar-rata preferenzjali tat-taxxa għal first time buyers nemmen li nistgħu ntellgħu il fuq. Ġifieri diġà ġibt ftit numri nemmen li hemmhekk dak is-ceiling għandu jitla' terġgħu tajt aktar milli rnexxilna ntellgħuh sa issa u dik hija xi ħaġa li biha nkunu qegħdin nagħtu inċentiv għajnuna oħra liż-żgħażagħ tagħna li jkunu jistgħu ikollhom il-proprjetà li jixtiequ. Dr. Bela semma wkoll kif l-isfond ta' pajjiżi oħrajn fl-Ewropa li qed jissikkaw iċ-ċintorin pajjiżna qed ikompli jwieżen lin-nies. Il-Prim Ministru Roberta Bela semma wkoll it-toqol tal-kariga kif għad hemm sfidi x'jiġu indirizzati għax il-fiduċja jaħdmu għaliha kuljum. It-toqol ma jeħfif qatt. Partikolarment għaliex din hija r-realtà. Semmejt li tlaqt f'perjodu tqil ħafna fil-pandemija. Jekk tgħid li x-xhur li ġejjin u mhix eħfef jew itqal mill-pandemija, ngħidlek itqal. Illum għandek sfidi ikbar li titkabbar l-ekonomija tal-pajjiż biex tista' tibqa' sostni miżuri bħal tat-tax cut. It's massive dak li qed nagħtu u teħtieġ injections kbar ta' flus il-ħin kollu. Tibqa' tkabbar l-ekonomija b'mod differenti imma